Inselmilkom, illum il-ġimgħa jum id-Duluri. Nilqakom għal qudiesa u r-Rożarju immexxija mill-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt Valletta. O Marija, f'riġlejk illum inqiegħdu d-batijiet tagħna. Atina il-qalb tiegħek biex anke fil-mument ta' prova inkomplu inħobbu u naqdu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Illum nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni fit-tifkira tad-Duluri tal-Imqazza Verġni Marija. Hija ġurnata għażiża ħafna għalina il-Maltin qed ngħixuha bħas-sena li għaddiet din iċ-ċirkustanzi diffiċli tal-pandemija. Imma nitolbu l-Mulej biex jagħtina l-għajnuna ħalli aħna u niċċelebraw illum il-festa tal-Madonna tad-Duluri hi tkun għalina l-Omm illi tmexxina takkumpanjana ħajjitna kollha. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox. Jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla fil-ħsieb moħbi tiegħek kien trid tittemm il-passjoni ta' Kristu ibnek fil-membri tiegħu imġarbin minn niket tal-ħajja u minn hemm blaqjies. Kif ridt li l-omm imnikta ta' ibnek tieqaf dejn is-salib tiegħu waqt li kien imut, hekk agħti lilna biex bħala aħna dejjem nieqfu maħudna fit-tiġrib tagħhom, ħanuruhom imħabbitna u nkunu ta' faraġ għalihom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallam jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk Alla umana, min jista' jkun kontra tagħna? Hu li janqas lill-Ibnu stess ma' ħafera, imma taħalina l-koll, kif ma jagħtinix ukoll kollox miegħu? Min se jakkuża l-magħżulin ta' Alla? Alla stess u dak li jġustifikhom. Min se jikkundannhom? Kristu Ġesu li miet jew aħjar għam mill-imwiet jinsab fuq il-lemin ta' Alla u li jidħol għalina. Min se jifritna mill-imħabba ta' Kristu? It-taħbit, id-dwejjaq, il-persekuzzjoni, il-ġuħ, l-era, it-tiġrib, ix-xabla? Bħalmu miktub, minħabba fik il-jum kollu jikkundannawna għal-mewt,
jodduna bħala n-naċa l-qatla. Imma f'dan kollu aħna minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Għax jiena żgur li l-mewt u l-ħajja, l-anġlu u l-qawwiet, l-żmien ta' issa u laqqas ta' li ġej, l-assetat, l-għoli u lanqas il-font, u ebda ħliq oħra ma jistgħu qatt jifirduna mill-imħabba ta' Alla lina li deret fi Kristu Ġesu Sidna. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Inħobbok mulej qawwa tiegħi, il-mulej blata tiegħi, fortizza u ħellis tiegħi, Alla tiegħi, sur ta' kien tiegħi, u tarka tiegħi qawwa tas-salvazzjoni tiegħi u kien tiegħi. Flimkien? Imwieġ ta' mewħ ħakmuni, widin ta' biża' werruni, ħbula tal-imwieġ dawruni, ġbik ta' mewt tinqalleb fuqi. Ngħidu flimkien? Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt, tlabt lajnuna l-Alla tiegħi, u sema leħni fit-tempju tiegħu, f'widnejh waslet l-għajta tiegħi. Fil-hemm tiegħi il-mulej sejjaħt. Il-Verġni Mqazza Marija, Sultana tas-sema u sit id-dinja, kienet wieqfa mbikkija ħdejn is-salib ta' Sidna Ġesu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesu, ommu, oħt ommu Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela kif Ġesu lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb jaqaf ħdejja, qal lill-ommu: Mara, hemm ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu: hemm hi ommok. U minn dak il-ħin id-dixxiplu ħada għandu. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-invokazzjonijiet li Papa Franġisku dan l-aħħar żied fil-litanija tal-Madonna hija it-tama. Marija aħna inqimuha u nħarsu lejha bħala it-tama. U meta inħarsu lejha taħt is-salib, meta hi wieqfa imma sikta, taqsam id-dbatija ma' bina u dbati hi wkoll, hemmhekk narawha tassew bħala it-tama. Kienet it-tama illi dejjem mexxiet il-Marija fil-ħajja tagħha. U għarfet li t-tama tfisser li inti tqiegħed il-fiduċja tiegħek fil-kelma ta' Alla li jkunu li jmexxik. U allura meta għandek it-tama fil-mulej u ikun miegħek fil-mumenti ibsin tal-ħajja, mill-ħażin joħroġ it-tajjeb u iwaslek il-qudiem, imexxik il-qudiem
għax taraf li l-kelma tiegħu hija dejjem kelma rebbieħa. U Marija għaddiet minn ħafna dbatija fil-ħajja tagħha. Imma il-ħajja tagħha kienet vjaġġ ta' tama. Miexja dejjem il-qudiem, tqiegħed it-tama tagħha fil-mulej mhux fiċ-ċirkostanzi ta' madwar, mhux f'dak li tgħaddi minnu f'xi ħadd jew f'xi ħaġa, imma tqiegħed it-tama fil-mulej u kienu illi mexxija dan il-vjaġġ. Sa taħt is-salib. Meta hemm narawha sikta imma f'qalba dik it-tama. Tolqotna Marija taħt is-salib għax hemm narawha fid-tbatija kbira. Hija sikta fil-waqt li tisma' l-ajjat ta' dawk li qegħdin jipparteċipaw fil-qtil ta' Ġesu. Hija sikta fil-waqt li tisma' il-kliem li jweġġa, il-kliem ta' insulti. Hija sikta imma mhix sikta illa għaliex qed titfem f'qalba u bl-imrar f'qalba. Hija sikta bit-tama f'qalba u t-tama illi Kristu joħroġ rebbieħ li tasal il-ġurnata meta u jirbaħ u r-rebħa tkun tal-ħajja fuq il-mewt, tal-imħabba fuq il-mibeda. Dini it-tama li mexxiet lil Marija. U għalhekk Ġesu fuq is-salib meta ħares leha rid iħalliha lilna bħala omna, bħalma kienet ommu u għalih kienet ta' appoġġ fil-ħajja tiegħu, rid iħalliha bħala omna biex tkun tassew kif insejħula dejjem fis-Salve Reġina tama tagħna. Aħna għandna bżonn il-Marija bħala omm it-tama. Għaliex kultant aħna naqtaw qalbna, kultant inħossuna nitafġu taħt il-problemi tal-ħajja. Kultant nirraġunaw bħall-espressjoni bil-Malti min jgħix bit-tama imut bil-pena. Ma Marija turina li mhuwiex hekk għal min jemmen fil-mulej u għal min qiegħed it-tama fih. Il għaliex kif jgħid San Pawl fit-Ittra lir-Rumani it-tama ma tqarraqx bina. Dik hija it-tama li aħna għandna għax nemmnu fil-mulej. Għandna bżonn din it-tama speċjalment dan iż-żmien li issa ilna aktar minn sena ngħixu żmien ta' pandemija. Il għaliex huwa żmien li lilna ħafna drabi inissel fina il-biża'. Biża' mill-virus, biża' mill-futur li jibqa' inċert, biża' mill-oħrajn. U jekk aħna nibqgħu bil-biża' f'qalbna, naħbtu naqtaw qalbna, nintlew bl-ansjetà u ħajjitna ma nistgħux ngħixuha fil-paċi. Għalhekk għandna bżonn din l-omm it-tama li lilna tmexxina l-qudiem, li hi għax batiet u għax għaddiet minn ħafna dbatija taf x'jiġifieri tbati u tieqaf magħna f'din id-dbatija. Dan iż-żmien verament diffiċli. It-tama li tagħtina mhijiex xi ħaġa tal-ħolm jew tal-illużjoni jew ta' stħajjil, imma t-tama li ma tqarraqx bina. U għalhekk din hi t-talba li nixtieq nagħmel illum lil Madonna tad-Duluri hekk għażiża lina u minn dan il-post hekk għażiż minn din il-Knisja hekk għażiża wkoll speċjalment marbuta mill-qrib ma' din il-ċelebrazzjoni tal-lum. U Madonna tad-Duluri
ħsieb lilna, lill-familji tagħna, lil dawk speċjalment li huma morda li għaddejjin minn żminijiet diffiċli. Dawk li qegħdin jotru taħt id-batija, ħsieb lilna l-koll. U għejna kun għalina l-omm it-tama. Ħsieb dawk li qegħdin jaħdmu ħafna b'dedikazzjoni għal kura tal-morda, it-tobba, l-infermiera, spiżjara, dawk li qegħdin jaħdmu fil-qasam tas-saħħa ma wkoll tant ħaddiem oħra fuq oqsma differenti u volontarji wkoll li qegħdin jagħtu semhom għal dawk li huma fil-bżonn. Nitolbu wkoll fidejk nafdaw lil dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment anki f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fi ħdanek u biex tieqaf mal-familjari tagħhom illi ġarbu din it-telfa ta' xi ħadd għażiż jew għażiża. U speċjalment illum nitolbu wkoll għall-ommijiet li tilfu lil uliedhom. Nitolbu mulej biex Marija tkun għalihom ta' faraġġ, hi li jekk narawha taħt is-salib. Nitolbu biex aħna ikonna wkoll f'qalbna dejjem din it-tama li tmexxina l-qudiem. Din it-tama li tgħinna fil-ħajja tagħna ħanixuha tassew fil-paċi u li tkun imsieħba mad-determinazzjoni tagħna kif tallimna Marija li aħna nagħmlu kull ma nistgħu biex nipproteġu l-ħajja u biex qatt ma nitilfu wkoll il-viżjoni tal-ħajja ta' dejjem kif turina hi il għaliex it-tama ma tqarraqx bina. Issa nresqu it-talbit tagħna lil Alla nissieħbu mal-Verġni Marija li fil-passjoni ta' Bena Ġesu qiegħda tbagħti nitolbu lil Alla l-Missier jagħtina qalb kapaċi taqsam id-batija ta' min qiegħed ibati. Nitolbu ngħidu Salvana Mulej. Sabiex il-Knisja tkun hom ta' fidi u mħabba għal bnedmin kollha, nitolbu. Salvana Mulej. Sabiex is-soċjetà ċivili tkun attenta għad-dbatijiet u l-ħtiġijiet tal-persuni b'diżabilità, tal-ħabsin u tad-drogati, nitolbu. Salvana Mulej. Sabiex min qiegħed jibki minħabba l-mewt ta' xi ħadd ta' għażiż jaraf l-imħabba ta' Alla u t-tama tal-qawmien mill-imwiet, nitolbu. Sabiex aħna l-koll li qed nieħdu sehem f'din l-Ewkaristija nitalmu minn Marija nagħmlu dejjem irieda Alla f'ħajjitna, nitolbu. Salvana Mulej. Ilqa' Mulej dawn it-talbit tagħna u għatina li bħal Marija inkomplu fina dbatijiet ta' Kristu għas-salvazzjoni tad-dinja bi Kristu Sidna.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Fiħnina tiegħek mulej għal-offerti ta' din il-familja tiegħek u ibdilhom fis-sagrament tal-fidwa tal-bniedem. F'dan is-sagrament tal-fidwa ħdejn l-artal tas-salib kienet imsieħba bil-qawwa kollha ta' qalba il-Verġni Marija bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaliex inti fil-erf tal-provvidenza tiegħek rid li ibnek tkun wieqfa ħdejn is-salib u hekk ittemm xbijat tal-imoddi u tagħti xhieda ġdida ta' ħajja. Hemm ħdejn is-salib il-Verġni Marija tiddi bħala Eva ġdida biex kif kienet mara li tatsema fid-dnub hekk tkun mara wkoll li tagħti sema ħajkonna l-ħajja. Hemm ħdejn is-salib laqgħet b'imħabba ta' il-bnedmin imxerda li bil-mewt ta' Kristu kienu reġgħu inġabru flimkien u hekk temmet il-misteru Sion. Hemm ħdejn is-salib kien ġbija tal-Knisja l-Arusa ta' Kristu. Il-Knisja li hija tikkontempla Verġni qalbina, iżżomm sħiħa l-kelma li tagħti l-arus tagħha l-ambeżza mit-teddid u lanqas infarka mill-persekuzzjonijiet. Għalhekk nissieħbu maqtejja tal-anġli f'ferħ kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvanajnt o salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana qudiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha,
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għammel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-sieli tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsra ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħannix fi tiġrib, iżda ħlissna mid-deni. Eħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, issa ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-sliem u l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqarbilna bir-ran tas-salvazzjoni fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex l-Ispiritu Parakletu jimla l-Knisja tiegħek u jissawwab bil-kotra fuq il-ġnus kollha għax dan kiseb Kristu il-qassis il-kbir tagħna bis-sagrifiċċju tas-salib waqt li ommu kienet imsieħba fil-passjoni tiegħu u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u iqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġena l-erwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u were l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazza mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minna tal-infern u ġenera rwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkenti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santismorina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santismorina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Slima lik Marija bi grazzi mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għattijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, jistriħu fil-paċi. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spirtu qaddis Alla, Trinita qaddisa Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' xbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-ħnina, tal-grazzja ta' Alla, muxebba, it-tama, l-iżjed safja, l-iżjed nadifa, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera ta' qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka ta' rabta ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kien tal-midinbin, faraċ tal-migranti, faraċ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mill-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Itlob għalina qaddisa Alla. Għattililna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlawa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek il-libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, San Sebastian Martri, San Turroccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazio Falzon, Beata Adeodata Pisani,
intom qaddisin protetturi tagħna. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. O Alla l-aktaroli glorjuż dawwal id-dlamijiet ta' qalbi, sawwa fija fi diretta, tama ċerta u mħabba perfetta. Għatini mulej li nħoss u nara flilek biex nagħmel ir-rieda vera u mqazza tiegħek. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Malla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbierek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu. Naslu fit-tmiem il-qudiesa ta' dalgħodu mill-Knisja ta' Ġiesu fil-Belt.
Il-lejla fil-5:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jmexxu wkoll qudiesa minn din l-istess knisja. Infakkarkom li kulħadd huwa mħeġġeġ jimxi mal-miżuri għal ħarsien tas-saħħa u nkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Insellmilkom u nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.